Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija beda bl-ewwel żjara tiegħu waqt l-14 edizzjoni tal-Maratona ta' Puttinu Cares fejn iltaqa' mal-volontira li kien hemm preżenti. Wara, Adrian Delija flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli kienu mistiedna biex jgħaddu l-messaġġi tagħhom. Adrian Delija qal li Malta u Għawdex għandhom soċjetà li tgħin akkosta kollox biex xogħol kollu li jsir favur Puttinu Cares isarraf xi ħaġa ta' ġid. Żied jgħid li minn vjaġġ ta' tbatija toħroġ it-tama, hekk kif wieħed jara tifel li ma setax jiġri iżda li jista' jilgħab il-futbol u jiskurja. U għal dan b'referenza għal Nigel Spiteri, it-tifel ta' 11-il sena li kellu bżonn transplant tal-qalb, iżda llum irkupra tant li rritorna l-futbol u saħansitra ta' bidu għal maratona ta' din is-sena. Is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli ngħaqad mal-kap tal-Partit Nazzjonalista billi qal li għandna soċjetà li bis-solidarjetà qed ninaqdu iktar flimkien. U nnota b'mod speċjali kif il-ħeġġa s-solidarjetà flok qiegħda tonqos kull sena qiegħda tiżdied iktar. L-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista taw donazzjoni ta' €1000 f'isem il-Partit Nazzjonalista lil Puttinu Cares. Wara, Adrian Delija flimkien ma' Clyde Puli daru l dawk preżenti fost diversi attivitajiet tal-familja kollha, inkluż logħob għat-tfal. L-organizzazzjoni Puttinu Cares bħalissa qed tiġbor il-flus b'mod speċjali għall-appartamenti f'Londra. Issa, Puttinu se tkun qed tidħol għal proġetti ieħor kbir biex tkompli tejjeb is-servizzi li toffri f'Londra, fejn se tkun qed tagħmel investiment ta' bejn 16 u 20 miljun euro f'bini ta' appartamenti ġodda biex ikunu jistgħu jakkomodaw aktar pazjenti li jiġu bżonn il-kura f'Londra.